l-ewwel edizzjoni tal-Mediterranean Stars Festival. Festival li se jlaqa' flimkien diversi artisti minn pajjiżi differenti minn madwar il-Mediterran, fosthom mill-Italja, Malta, l-Alġerija, it-Tunezija, il-Greċja u Spanja. Proġett li permezz tal-mużika se jgħaqqad il-Mediterran kollu flimkien, bil-lingwa komuni tkun il-mużika. Dan il-kunċert li se jxandar live fl-Italja u f'pajjiżi oħra madwar il-Mediterran qed jiġi deskritt bħala l-ikbar show li qatt sar f'pajjiżna b'line-up kbir ta' artisti. Endra Ġus Muscat, Segretarju Ġenerali tal-Mediterranean Tourism Foundation, fissrinna x'inhu lan ta' dan il-kunċert. L-iskop huwa li nagħtu ħajja lura l-identità tant importanti u l-mużika ovvjament huwa wieħed mill-mezzi li tista' tilħaq dan il-lan. Allora bekk sa qegħdin organizzaw dan il-kunċert biex bl-iskop tek inġibu nissettjaw il-Malta bħala l-palk fil-Mediterran għal Pop Stars Mediterrani. Fost il-kantanti li se jieħdu sehem f'dan il-kunċert insibu lil Alessandra Amoroso, Gigi D'Alessio, Elisa, Francesco Gabbani, Mahmoud, Max Pezzali, Umberto Tozzi, Ira Losco, The Travelers u Jeb Khaled. Tkellimna ma' Francesco Gabbani, kantant Taljan ta' fama internazzjonali u rebbieħ ta' Sanremo fl-2017. Io sono orgoglioso e felice di essere qua a rappresentare in realtà per me e per i miei colleghi la musica italiana, però per questo importante evento che è il concerto di Radio Italia Live all'interno del Mediterranean Festival. È un onore poter rappresentare la musica italiana e soprattutto cercare questo incontro tra tutte le varie sfumature e facce di quella che è la grande ricchezza della proposta artistico-musicale di tutto il Mediterraneo. Minnaħa tiegħu Jeb Khaled, magħruf għas-silta popolari tiegħu Aisha, għalina l-bla dubju dan se jkun kunċert sabiħ miżgħud bl-aqwa talent internazzjonali. أنا فرحان كتير بحضوري في مالطا وإن شاء الله حيكون الكونسرت ħelu. Ira Losco spjegatilna li għalkemm ilha snin twal tkanta ma' diversi kantanti internazzjonali, l-eċitament qatt ma jonqos. L-għan ta' dan il-konċert huwa li jiġbed l-artisti tal-Mediterran difatti hemm varjetà kbira. L-għan tiegħi huwa dejjem milli nagħmel il-prestazzjoni tiegħi tajba, inkun rappreżentant tal-Malta tajba. Ovvjament imbagħad hemm l-eċitament li tiltaqa' ma' nies li jagħmlu l-istess xogħol bħalek. Hija dejjem xi ħaġa sabiħa li l-mużiċisti jiltaqgħu kollha fl-istess post. Il-kunċert se jkun bla ħlas u se jsir fl-4 ta' Ottubru fuq il-Fossos tal-Florjana fit-8 ta' filgħaxija taħt id-direzzjoni ta' Bruno Santori.